Thomas Vella, 20 sena mill-Melliħa, huwa wieħed minn bosta persuni b'diżabilità li fl-aħħar snin daħlu għall-ewwel darba fid-dinja tax-xogħol u għajlu jaħdem mal-kumpanija Ignazio Anastasia din l-aħħar sena. Dan seta' jagħmlu grazzi għall-esperjenza u t-taħriġ li ngħata mill-Fondazzjoni Lino Spiteri fejn ħaddiema dedikati ħejjew tajjeb biex isib xogħol. Kru ta' One News iltaqa' ma' Thomas fuq il-post tax-xogħol tiegħu fl-imrieħel. Ma' One News iż-żagħżugħ spjega fiex jinkonsisti xogħlu b'sodisfazzjon għalilna li jinsab għal qalbu ħafna. Bikles daw indaħħal ix-xogħol stor ta' showroom. U jeta l-qalbek? Ħafna, iwa. Bi kburija Denis Vella u miż-żagħżugħ spjegat kif dan il-pasta ġigant tal-ħajja indipendenti li għamel bina Thomas se jkompli jgħinu biex il-qudiem ikompli jfendi għal rasu. L-om żiedet tgħid li minn bina beda jaħdem b'rad bidla kbira u pożittiva f'Thomas. Thomas issa iktar indipendenti u sejr tajjeb fuq dan il-post tax-xogħol. Qed jintegra ħafna mal-kollegi tiegħu. Li mallem il-kollegi ta' Thomas faħru bisħieħ id-dedikazzjoni li għandu għal xogħlu, saħħu li għalkemm dan ix-xogħol iġib diversi sfidi u dejjem jidħol għalih b'ruħu u b'ġismu. Claudia ta' Bonezara, rappreżentanta tal-kumpanija, saħet ma' One News li Thomas mal-ewwel integra mal-ħaddiema sħabu u li huma kuljum jaraw li żagħżugħ mixi l-qudiem f'ħajtu permezz ta' din l-esperjenza. Thomas integra sew ħafna magħna kemm fix-xogħol tiegħu, dejjem jitgħallem xi ħaġa ġdida, dejjem hemm improvement, ġifieri bħala esperjenza nistgħu ngħidu li daqs ħaddiem ieħor normali. Itemmed b'appell lil kumpaniji l-oħra sabiex iħaddmu persuni b'diżabilità. Qalet li esperjenza bħal din tħalli impatt pożittiv ferm kemm fuq min iħaddem kif ukoll fuq il-ħaddiema l-oħra kollha fuq il-post tax-xogħol. M'għandkomx għalfejn taqtaw qalbkom, dawn huma persuni normali li jistgħu wkoll jaħdmu magħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.